The local traveller would like to thank Visit Malta, Enemed, Ministry for the Economy, Enterprise and Strategic Projects, Gazan Mamo Insurance, Ministry for Inclusion and the Voluntary Sector. Malta għziritna din il-blata mdawra bil-bahar minn dejjem kienet ta' valur għal-ġnuż barranin min ħabba il-pozizjoni geografika taħħa. Il-punt strateġiku li edha fiħ Malta servit ta' it il u ġabet lejn għziritna kummerċ, kulturi differenti u konflitti il dawn fl sawru dak il-li aħna il-lum aħna. Għalhekk huwa essenzjali li nkunu nafu l-istorja marittima tagħna u lum fil mużew Marittimu li jinsab il-Birgu sa nibdew il-Mawra tagħna. għara na' naf in l-istoria ma nittima ħafna l-qalp il-Maltin. Imma il-fat il-li u ftaħtu xaħġa jissa unik dan il-mużew il-li il-Maltin forsi ġili ġew, anka l baranina nixle. Differenti, sa' ġibu miktar bieċin. Imma ħattini ideja oħra ta' kif zviluppa dal-konċet, an island the crossroads li. Dġa la' u għed l passi u maġodda. Iżgur, għax għaxħan

tisma Murtal, waqt festa. Tħanna fl-Europa, għamminna ċelebrazzjoni fil-port. Il-port uwa il e il-palk għal-Malta. Jekk inti tritturi s-saxatijak, tritturi s-saxatijak fil-port. Issa, l-ordin ta' San Juan, bħanna kienu l-istess. Mela għandek ħames kanuni li kienu jkunu fuq qoddim ta' kull xini ta' l-ordin ta' San Juan li jgħatimorru għal-gwerra Kif smajni smajnijom, il-kavalleri marru għal-gwerre, kursare, attakkaw il-toru, kieġibu l-affarijiet law, tajjem, et jużaw daw, kif edin naraw għomemmek. Imma, jekk għandeg grammastru ġdijt, ħajjuhu l pussesta tal flotta fil-port biex kullħat taħares liħ. Allura, il-kanuni fil-lijadina għal-gwerra, fil għedin għatu il-murtal taċ-ċelebrazzjoni. U inti dejjem et tuża il-port. Issa, il kienx maħknuċat jivvintaw id dinja il-Venezjani id doġa kien imur u jizzzawħax il, il baħar I-gara il-ċurketta d-deb il-bahar xa il-lagun. Il-kavalliri kienu wek, kienu għedin jiprufaw, jitrasmettu il-sucċess taħħom tal baħar fil-port. Fejn il-nis kolla tal-port, il-Belt Kapitali, il-Birgulis, la Bormla, la t-ħares xa t Allura, inti għettara, hemm emħafna farijiet li -u -ma strambi. Għaxa ħna mus suppost neżistu. Imma neżistu firri, ma l-inti għandek għaw daw il-kanuni. Għandek 1, 2, 3, molin Malta. Jek tara kemmu sabieħ daw. Bellezza, għafna. Rasta tork li għalina u l-għur l-rum. Dawn, bronz. Mela, Malta mawx bronz, mawx metall, mawx landa. Ġir biex ta' da, inti t minn barra. Għandek funderija li għadal belt, palazzo ferrerija, Dak emmek inti biex id-dowab da biex jumbat tagħmlu għandek għandegżon l-injam. Injam manniex. Maladaw ħadġi l-injam minn barra biex t l temperatura biex id bil ħadid biex tamen kanuni. Biex t fuq xini ma' mul mill-injam li aħna l-qasanna. Allora, kif tista' t taħdem din il-bicċa? Għala, xinti konti għat f'nofs il-Mediterran ta' ħafna flus. Għandek aċċess minn nofs il-Mediterran? Al-kollox. Allura inti dik kienet li qed jiġri fil-port u f'Malta u fl-istorja tagħna matul iż-żmien. Allura minn sempliċement sezzjoni waħda qed nieħdu daw l-idejat biex inti tifhem kemm anka minn tema waħda ta' pomp and circumstance din insejħula pompa gwerra u ċerimonja. Inti qed tifhem anka is-sajki stramp ta' Malta. Wow! سايكي ستراب هو سايكي تا مالتيا نحسب نحسب بومبا غويرا وشيريمونيا لقدم حاجه اللي في الموزيو مارتيمو إيه؟ لقدم اول حاجه اللي يكون حياره متى حيبدا ميشي كرونولوجيكامنت إيه كرونولوجيكا كرونولوجيكا اوكي النمبر 1 وان. النمبر شقوفه بروتا سولاري ايفا ملا l-iqdem uġġet li għanna u probabli l-iqdem immaġini ta' navigazzjoni fil-Mediterran jadik. 3800 sena qabel Kristu instabet ġo għaxarqin il-tempju ta' għaxarqin jow kalla jgħan jidulu il-maqdes imma għali xe daħu għegdi għax għalina meta metat ħares li aħna din nimmaġinaw li il-bniedem il-mara li għamlita, il-raġel li għamlita dak, li kienijata u malta daw eluf ta' s-nenilu, rrit jara fejqijat. ijat. Eti ħares lej il-xemx, eti ħares lej il-stilen. Eti prova jifem u minu f'dan l-univers kbir. Din li ktar ħaġa sabiħa taħħa ija, li l bnidem ma ti jara fejqijat. U meta jinti tibda il-saqsi li l nifsek fej Tkun ta' fissa fej tmur Allura ħna din nibdow bdis sezzjoni ta' navigazzjoni. Exactly. Fejn inti għandek xaħġa tal preistorja għandek nocturnal iġifiri kif il kavallieri kienu jbaħru bil-lejl. Ifitxu l-istilel. Għandek il-teleskopju, għandek il-kumpass. Umbaħt għandek tlet tipi għawek, għedin nitkelmu seklu 17, seklu 17 u koll, u għarajk għandek oġġet għax aħna komunita. Aħna pajis marittimu u madwarna missirijietna u dawk li ħalluna fl-ħar ftit snin. Għaddu mill-istess affarijiet bħanna. Raw il-bahar madwarom. Il-bahar id-dettalom ħajjitom. U għaweka għaw oġġet. Mela dak huwa għu. Sextint. Nazist. Tattini t dinija tal-flotta ġermaniza maqbut mill-Ingliżi. U zaħt fuq HMS Birmingham. Iżdan baħt. Xaħat minn fuq HMS Birmingham taħ regal lil-Malti u dan il-Malti wara li miet il-familja tijaw taħuħ donazzjoni l mużew Marittimu. Wow. U fatti kun sa nistaqsik minn ġew daw l-artifatti kolla. Mela, għawek għandek kollox mill-kollezzjoni nazjonali għaw minn kien u fil-kux ġit skoperta meta kienem l iskavazzjonijiet ġo im, dawn il on fil-kollezzjoni nazjonali, probabli, probabli, mis-seklu 17. Aħna pajjiz li l-kultura ta' mużow il-lom għal-ħafna snin. U dan u għafos li mużowijiet li għanna f'Malta, beda fl-1988, jiena it-tilet minn erba kuraturi li kinaw, u bil-mot il-mot aħna għedin nidu minn qabilna biex nibdow nerġaw najtum minn fuq il-bejt tal-Mużew Marittimu dinja l-istorja tana, dinja l-identità tana u rridu nitkellmu dwar. U mhux tal-jek tal-li anke naħseb wieħed irid dan il-Mużew Marittimu wkoll fil-kuntest tal kumplament tal-Ewropa u d-dinja wkoll meta qegħdin ngħidu x'għandna. Ara, jiena dik li xtieq nurik illum inti ħatkun edha fidenzu di taklajf laħaj dawrek madwar dawn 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 il-suwa ġodda Ma jenni xtiq nurik, xamlet heritage malta fl ta' flaħar ħamesni, investiet ektar min qat qabel, Fl-istorja fil-istoria tala qat maġrat, fejn investiet il-flus taħħa biex insibu oġġetti min madwar id-dinja kolla, anka f'malta, anka fl europa biex fil-kollezzjoni nazjonali, biex il-koll nistaw ċvirin taħ tkun ettara oġġetti unici li jelevaw l-istoria taħna fuq livell mondiali. Għala, għax l-istoria taħna, fortunatamente għalina, ija importanti għal-Mediterran u għall europa Mela, fil-. Urini di l-ewel. Dik importanti. Mela, aħna kif tiġaħedna fil-introduzjoni u għek. L-istoria marittima tal-pajis evolvitru s u ovjament fil-periodu roman. <applause> احنا عندنا في فضالية روماني اللي نستعبوا في حفنا بارتييت بال... بال... في البحر كام كام في البحر وكم فوق الارض أم... فوق <applause> الارض عندنا حفنا انكري وفضالية اخرين اللي تناسب شويه اللي تناسبت سيونية انكره اللي كانت تنستعب في اللوكاليطة تاع سان بول للبحر فايما كسبنا حفنا اكتر f'dalijiet rumani portuali, pero din jala partikolari ta' differenti minn noħraj, għax fija sibna zewċ ċismiet li jirinferu għallat griegi u kifu kol li ħafna minn lom ġew mill blitta ta' Lixandra. Iġverinti għawek għandek isem Isis, Iva u Serapis. Iva, iġverinti għawek għandek isem Isis, Isis, u Serapis fizmien u fil l ta' tamil fej tala u eħx, propjament, San Paw. U għaw għafna li għatribi xua illi setet kienet wahda mill-ankri rumani ta' xini ta' San Paw. ġi il-papa u kol kienet i tiegħu illi jara u kif ukoll kol missa u kol. Issa l istorja ta' San Paw l-għanna tradizzjonijiet tradizjonijiet illi kolla jissemmew. Waħda minnhom hija il f'Malta kien hawn l-istorja tal-insien ta' San Paw u diġi kollha ġeja mis-sinna ċark il li dik kienet timbieħ ukoll għal kontra l ħażina ta' dak ta' Kienu Dawn kienu jiffurmaw parti kollha mill-ġebla tagħna mill-ġebla tal-Franka. Kif ukoll fil-vetrini iktar il fuq hemmhekk qed naraw vari li moru mis sekli differenti fejn hemmhekk idejjem qed jissemma l-istorja u t ta' San Pawl fil-pajjiż ukoll. Hawnhekk tajjeb li wieħed jinnuha wkoll li l-Mużew Marittimu li qegħdin fih hija binja storika ta' żmien l-Ingliżi xejn. Eżatt, eżatt, eżatt. X'kien qed di tintuża fi żmien? Mala, qabel din il-binja kienet tintuża mill-kavalieri. Iġverek fejn kienet qisa it-tarsna tal-kavalier fejn kienu jitellgħu xwieni bil-inglis slipways, sawa. U kien jisir il-manutenzjoni fuq. U mbatt l ingliżi għadin nejdu f'nofs s-seklu 19, ridu jibnu propju il-fran navali fej kienu jaħmu mal-7000 hobza, galettini, kuljum. Kuljum, sawa biex ovvjament jaqdu il-bżonnijiet tal-flotta, tal-poplu, tal-flotta u koltokun minn jahdem fil-serviz. Iġviri, f'din l-exhibition, da fil-binja oriġinali, għana dawni travi għawek il-li kienu saħru saru ħafniktar muwara, għax ħazbu il-li il-binja kalla bieċa minna, kalla bżonna naqra rinforz u il travi saru propju f'dak il-period. Għawekket nuru diorama ta' fażi fl-assedju l-gbir, metta kienet jisir l-attak tal-ottomani, ta' torok fuq il-ponta li nejdu l-allum fuq il-ponta tal-isla. Għadu diorama finna ħafna, id-detaljata ħafna, jek u jħet jesaq lejn il-vicin, fil-terament s soldati ma s-sibxu jħet jisbaħi l-liħor. Dakal fejtella l bandira ta' torok. اجو ما فانتو مدام هادي شل <سؤال>, مالتا شل مكفو <applause> البولتا تاليس <applause> لابس البولتا تاليس اجي بيقى التايت لليس لهذا بطورك ليس انا ما نجلدو الشير ما من الطرق ما هادو جين ديك <صفيق> تا <تزوجق> الطرق <أتصفيق> مبجره هو قلبة <applause> الامبورتانت اللي تا مالتا وتا الكفاليري بقى تنفو تفوق نيت ديك تا انا Waħda mill-ex voto. Il-libri l-ex votos il-prova tal-miraklu li wieħed jirċivi. Għanna ħafna minnhom fil-Knejjes, madwar Malta, u dinja voto għal-battalja tal-Epanto fl-1571, dik fejn il-dinja kattolika elbet l-dinja musulmana ġo Lepanto. Huwa U turi Ixwini tal-Kavalleri ta' Malta, mm -hmm. li kienu parteċipi, uh, fejna u għek juri l-anġli tad dinja kattolika, et jelbu ixwini t torok u donu ma kolla xijaten il-li juma l infuso. Mbek għandek il-Santa Lucia, il-Madonna eh, bil-Bambin, u għandek San il-Battista. Simbolizmu għalli inti għandek il-sikkina -il -il u għek xabla da ta'fas fuq il ħadu u l-baston ta' San Juan il-Battista qed jiproteġi il-flotta tal kavalleri Ridu niftakru San Juan il-Battista u il padron tal-kavalliri. Tajjeb li niftakru li ovvjemen dak dan kien il-mota kif kienu jesprimu li jaman fil pitturi artistiċi, aktar. Issa, stejjer uħrajn tal-marittumu. Aħna fil-kosta mediterranja, pajzi tal-mediterranja, kanna l-kursara, illi daw dejjem iġġieldu kontra l-adu. U għawek nuru xini ta' dzalaliċ, dakin kursar famuż ħafna fil-periodu tiju, u għamme kaddej mil-gżira tal-Maddalena, li għadaftit il-barra minn Sardegna Sardenja. Sa'wek so wek għanna raw modelli, għandek model ta' fregata, dawn kienu jintużaw fl-apprentistat. Għal per eżempju, dan ixini għawek, eh, dan kien jizzarma, fe fattet ta' raw uh -huh. dejjem. Da kien jizzarma biex jikunu jafu ġewa kif jikun maqsum xini minn taħħom. Issa, nissuġġerixin, nitulu fuq. Fejn hemmhekk, eżatt, ħankomplu ħanitaqgħu nerġgħu malijiem